Twila 34 metru u tiżen 43 tonnellata, il-gverta tal-azzar tal-punt il-ġdid li se jaqsam minn fuq via l-avjazzjoni bejn Ħalluqa u l-Gudja tpoġġi t-posta u qed isserra fuq żewġ pilastri tal-konkos għoljin 7 metri. Dan wara li l-kuntratturi ta' Infrastruttura Malta lesew ix-xogħol fuq l-istruttura Fabrika Speċjalizzata Venezja u nġibet Malta bil-baħar. Il-pont il-ġdid se jaqgħod iż-żewġ waqfiet għall-karozzi tal-linja li hemm fit-triq biex jipprovdi aċċess aktar sigur lil dawk li jużaw it-trasport pubbliku jew il-korsija tar-roti u l-bankini. Il-kap eżekutiv ta' Infrastruttura Malta Fredrika Zoppardi spjega li l-pont se jkun aċċessibbli għal kulħadd u qed jinbena pari passu mal-linji gwida stabiliti mill-Kummissjoni għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Jekk nieħu tal-pont għawrajja fi Vjall Avjazzjoni propju dan il-lejl għandna poġġejna d-dekk. Għadna minna ħall-oħra, għadna ir-raneb. Għax jekk tara fuq kull naħa għandek raneb u anke fil-ġranet li ġejjin se jkunu qegħdin installaw il-lifts. Għalli min irid juża dan il-pont jista' jagħmel jaċċessah kemm permezz tar-raneb kif ukoll permezz tal-liftijiet. Dan l-investiment ta' aktar minn 2 miljun euro minn Infrastruttura Malta se jtejjeb li vjaġġar bil-mixi, bit-trasport pubbliku jew bir-rota minn u lejn Ħalluqa u l-Gudja, kif ukoll lejn postijiet oħra importanti fl-inħawi bħal aeroport u l-Istitut tal-Istudji Turistiċi. Bekk fil-waqt li se jibbenefikaw daw kollha li jimxu fl-inħawi, se jgawdu wkoll studenti u ħaddiema fl-aeroport li issa se jkollhom post sigur minn fejn jaqsmu. Huwa pont qiegħed proprjament fiċ-ċentru ħdejn l-aeroport, allura ħafna nies se jkunu qegħdin jibbenefikaw u anke kull min jgħaddi minn hawnhekk diġà qed jara kemm mill-pedestrian crossings, mill-lights dejjem illum, kulħadd jaqsam u jgħaddi minnhom. Mela allura qegħdin nantiċipaw li ħajkollok ħafna u ħafna nies li jużawh. Dan il-pont fi Vjall Avjazzjoni misen jkun lest u jibda jintuża mill-pubbliku fis-sajf li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.